In-nies jaħdmu full-time f'pajjiżna tela kważi 172,000 persuna, numru li huwa wieħed rekordu li jirriżulta mill-aħħar statistika dwar in-numru ta' persuni jaħdmu tal-NSO. Statistika li analizzat il-qagħda tas-suq tax-xogħol f'Lulju 2015. Din iż-żieda tfisser li f'Lulju li għadda kien hemm 4% aktar persuni jaħdmu full-time meta mqabbel ma' Lulju tal-2014. Ifisser ukoll li matul l-ewwel 29 xahar tal-amministrazzjoni preżenti kien hemm żieda ta' 16,326 impjieg. Dan ifisser li f'anqas minn sentejn u nofs l-impjiegi żdiedu kważi 5,100 aktar minn kemm kienu żdiedu f'5 snin taħt amministrazzjoni nazzjonalista, b'medja ta' 18 impjieg full-time ġdid kuljum. Il-privat jiqpa l-mutur ewlieni li qed joħloq ix-xogħol bżieda ta' 13,000 persuna f'setturi vari pa' servizzi amministrattivi, il-komunikazzjoni, il-bejħ, lukandi u restoranti u dawk tal-gaming. Fost l-aktar li gawdew mit-titjib fis-suq tax-xogħol kien hemm l-Awċin bżieda ta' 990 impjieg full-time li jfisser id-doppju ta' żieda fl-impjiegi taħt l-aħħar gvern nazzjonalista. Fis-qarja tal-gvern dawn ir-riżultati jikkonfermaw l-importanza tal-ħidma tal-gvern fil-qasam tax-xogħol. Il-politika tal-gvern qed twassal għal tkabbir ekonomiku li jsarraf ħafna aktar postijiet tax-xogħol temmet tgħid l-istqarrija tal-gvern.